Entitajiet bir-rwol importanti fil-qasam kulturali benefikaw minn apparat teknoloġiku ġdid valur li jisboq 300,000 euro. L-apparat ingħata mill-Gvern Ċiniż u minnu gawdew iċ-Ċentru għall-Kreattività fil-Kavallir ta' San Ġagbu, it-Teatru Manuel, il-Kunsill Malti għall-Arti u Pjazza Teatru Rjal. Lotja kienet issiġillata tnej filgħodu bi ftehim iffirmat mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u l-Ambaxxatur Ċiniż għal Malta Chai Jinbao. Fost l-apparet li ngħatem 7 monitors ta' qies differenti, sistemi ta' dawl, projectors u apparat diġitali ieħor. L-apparat teknoloġiku se jgħin il dawn l-entitajiet kulturali biex ikomplu jtejbu x-xogħol artistiku tagħhom u jikkomplimenta l-investiment tal-Gvern fis-settur. Dwar dan tkellimna maċ-Chairman ta' St. James Cavallier, Rupert Cefaj. L-apparat ħajjin ħafna l-spazju kreattiv ħdan St. James Cavallier biex jipproġetta ruħu fil-seklu 21. Fl-aħħar qed ikonna numru ta' spazji fejn nistgħu ikonna displays aħjar, fejn nistgħu nippreżentaw ix-xogħol tal-artisti tagħna aħjar, nistgħu ngħinu lill-artisti fl-iżvilupp tal-proġetti tagħhom, ġifieri huwa pass ieħor il quddiem biex is-settur ikun jista' jaħdem aħjar, jaħdem teknoloġija iktar avanzata. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li wara l-apprezzament tiegħu għall-loti ta' dan l-apparat li huwa utli għal xogħol artistiku. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna wkoll esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-ftehim milħuq. Il-Ministru Cicluna qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli alloka aktar fondi għall qasam kulturali f'pajjiżna.